xhur sħaħ ta' trab, inġenji li jħolqu storbju sfrenat u inkonvenjent li ma bħalu għal daw kollha li jgħixu fil-madwar. Triq il-kbira fir-Rabat għadha qisha żona tal-gwerra wara li f'Ottubru li għadda bdew ix-xogħlijiet. B'konsegwenza li diversi ħwienet kellhom jalqu l-bibin tagħhom temporanjament bir-residenti jispiċċaw msakra fi djarhom u nuqqas ta' aċċessibilità għaċ-ċentru tar-Rabat hekk kif din it-triq hija waħda mit-toroq prinċipali tal-lokal li tagħti għall-pjazza. Bħalissa ninsabu fi triq il-kbira fir-Rabat kif qegħdin taraw ħafna ħwienet jinsabu magħluqin u anka ħafna residenti qegħdin isibuha diffiċli biex joħorġu minn djarhom. Kif qegħdin taraw anka persuna waħda huwa diffiċli biex tgħaddi minn dan il-passaġġ dejjaq. F'kummenti ma' Net News bosta qalulna li jinsabu ferm inkwetati dwar il-futur tan-negozju tagħhom hekk kif preżentament in-negozju batta u kuljum qed jaffaċċjaw trab, ħmieġ u storbju kaġun ta' dawn ix-xogħlijiet fit-triq prinċipali u ewlenija fir-Rabat. Dan apparti li toroq oħra bħal triq ir-Rebħa kif ukoll triq Doni jinsabu magħluqa kompletament. Ir-residenti li tkellmu magħna saħqu li fil-waqt li x-xogħol irid isir, is-sigurtà tal-poplu għandha tiġi mħarsa minnu fih għaliex is-sitwazzjoni hi kif inhi hija diżastruża u qed toħloq inkonvenjent kbira għar-residenti, speċjalment għall-anzjani u ġenituri ta' tfal ta' età żgħira li jkollhom jgħaddu minn din iż-żona bis-siġġu tar-roti jew b'xi puxċer. Apparti dan huwa faċli immens li xi ħadd jaqaf gandott u jweġġa' serjament. Imbagħtu biex ngħaddu bl-affarijiet. Issa mwera jew. Bniedem ma jistax jgħaddi. Pur speċjalment ġaspra ta' saqajjan qetewitni. Biex nimxi minn l-bankina tqob sebgħini. Ilhom minn wara l-ħabta tal-miliet, imma wafqu għal-miliet, wafqu għal San Giuseppe, wafqu għal-Korpus, wafqu għal-Sabba, ħafna festi. Ngħidlek il-verità jiena meta nimxi dejjem rasi l-isfel, għaġġa waqgħid darbtejn, ketlu l-tiegħek, qedlu mara li għatlu kif ma jagħmlu triq ma jkompluwix, ħalluha. Ma nistax nifhem jiena. X'jaqa' xi ħadd faċilment. Well, there's a lot of things not safe in Malta. U fil-waqt li xogħlijiet qegħdin joħolqu tħassib u inkwiet li ma bħalu, triq il-kbira fir-Rabat għadha mifnija bit-trabijiet u trakkijiet u r-residenti għadhom jistennew li xi ħadd li jgħidilhom meta se titlesta din it-triq.